Il-gvern ħareġ sejħa ta' espressjoni ta' interessa l-400 operazzjoni fis settur privat. Dan il-proċess se jwassal biex jisiru mijiet ta' operazzjonijiet, iffukati l-aktar l-operazzjonijiet tal-ġembejn u l-urkoppa u servizzi oħra relatati ma' dawn l-operazzjonijiet. Dawn l-operazzjonijiet se jkunu mħalsam gvern u l-uniku differenza l-pazzjent tkun li l-pazzjent imur fi privat minn flok materdej. Meta kienet jitkellem dwar din l-inizjattiva, il-Ministru Konrad Mizzi qal ma news li din l-inizjattiva se tagħmel id-differenza fil-ħajja tal-pazjenti u l-familji tagħhom. Dan speċjalment fil-ħajja ta' dawk l-anzjani li ilhom snin twali stennu operazzjoni tal-irkoppa. Il-Ministru Mizzi ringrazzja l professjonistu l-ħaddiema tal-Isptar għall-impenn tagħhom biex jiżdiedu n-numru ta' operazzjonijiet u servizz provdut. Fl-istess ħin fakkar li din l-inizjattiva hija parti mill program tal-Ministeru biex indirizza -listi tal li -il il li l, ta li l listi ta' stennija tal-operazzjonijiet il li ilhom għal bosta snin pendenti. Fil-fatt dawk il-pazjenti li jkunu ilhom l-aktar fuq il-lista ta' stennija se jingħataw priorità. il segretarju Parlamentari Chris Fern żied li l-listi ta' stennija iċaħdu l-persuni mis-servizz li jkun jeħtieġu għalek il-programm biex ikomplu jiġu indirizzati jinkludi miżuri biex jizdidu l-operazzjonijiet f'Mater Dej, ħidma mas-settur privat fejn il-Gvern jikri l-faċilitajiet tas-settur privat, teknoloġiji ġodda li u l-operazzjonijiet u anke li għajnu biex il-pazjent eqatta ja lanqas ħin possibbli fl-isptar.